Il-President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista Joseph Grech ipprova jagħti xifhem li l-għoli tal-ħajja fl-Iżvezja u inqas minn dak f'Malta, f'tentattiv biex jimmina d-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela meta qal li l-ġid nazzjonali ras għal ras f'pajjiżna laħaq lil dak f'dan il-pajjiż meqjus fost l-aktar avvanzati. Waqt li jindirizza l-attività politika tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd, Grech qal li dak li l-Maltin jonfqu f'xahar l-Iżvediżi servihom xarejn. Fil-verità, skont l-istatistika tal-Eurostat, waqt li l-prezzijiet tal-oġġetti li jkun smaw il-familji f'Malta u minqas minn 92% tal-medja Ewropea, dawk fl-Iżvezja jiswew 115% iżjed. F'termini reali, jekk persuna f'pajjiżna tonfoq 100 euro, fl-Iżvezja l-istess prodotti jew servizzi jiswew mal-126 euro. Joseph Grech sostna li l-paga f'Malta imma dwar 2000 euro, waqt li fl-Iżvezja 3700 euro. Għal darb'oħra iżda ċifri tiegħu huma kollox kontra dak li jgħid il-Eurostat. Jiġifieri bl-inflazzjoni u taxxi konsidrati, ħaddiem Malti qabad mal-11% aktar minn dak Żvediż. Sa dan it-tant il-kandidat il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista wkoll ipprova jagħti xifhem li fl-Iżvezja u iżjed faċli li ssir sit ta' darek milli f'Malta. Iżda mill-ġdid reġa' kien żbaljat kompletament. Grech żbalja wkoll meta qal li kirja ta' residenza f'Malta hija aktar minn dik fl-Iżvezja. Skont il-Eurostat kirja fi Stokkolma hija l-20% ogħla minn waħda fil-Belt Valletta. Bħal Kapelix Borg u ċar li Joseph Grech mhux kompetenti fl-ekonomija u inqas biex jifhem ċifri u statistiċi, aħseb u wara biex jaħseb u jimplementa politika li ttejjeb il-ħajja tan-nies.